L-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt, Manuel Delija, irċieva flus minant il-familja ta' Jorgen Fenek, l-akkużat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. F'kitba fuq il-blog tiegħu il-moħħ wara l-arriva f'Malta u llum esponente ewlieni tal-establishment nazzjonalista ħabbar li se jiftaħ libel lil Simon Merċieqa. Dan wara li Merċieqa spjega kif Manuel Delija gwadanja minn flus minant ta' Fenek billi organizza attività mingħajr ħlas fil-lukanda ta' Thomas Group, Dolmen Hotel, waqt li kuġin ta' Jorgen Fenek saħansitra għaddilu mijiet ta' euro biex jiffinanzjalu il-kampanja elettorali fil-2013. F'dik is-sena Manuel Delija kien kandidat tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali u kellu t-tir li jieħu post Austin Gatt li dak iż-żmien kien għażel li ma jerġax joħroġ. Kif inhu magħruf Manuel Delija kien baqa' l-artu llum spiċċa figura prinċipali ma' ta' Repubblika minn fejn jiddetta wkoll il-politika li għandu jimxi biha l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Brabta mal-libell li qal li se jagħmel fil-konfront ta' Simon Merċieqa, Manuel Delija tenna li dan tal-aħħar qed jagħmilha bħala l-aġent ta' dak li jinsab akkużat bil-qtil ta' Caruana Galizja. Bħal Manuel Delija li issa sar magħruf li għall-kostitwenti tiegħu ħapost b'xejn fl-Lukanda, Jason Azzopardi tal-Blue Heroes kien akkwista ballroom b'xejn fil-Lukanda Hilton mingħand Fenek biex ikun jista' jagħmel coffee morning għall-kostitwenti tiegħu. Dan apparti mawra b'xejn fl-Iżrael fejn tħallsitlu kamra f'Lukanda Lussuża f'Tel Aviv mill-grupp ta' Fenek. Dakinhar Jason Azzopardi kien biddel ismu u lil tal-Lukanda kien talabhom biex niżluh biss bħala Mr. Smith.